Daħal fl-aħħar fażi tiegħu ix-xogħol tal-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pjazza tal-Imtarfa biex bekk s'issa tlestew mal-85% tax-xogħlijiet li kellhom jisiru f'din iż-żona. Proġett li laħaq investiment ta' madwar 1.8 miljun euro. Dan ġie mħabbar mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia matul żjara li għamel fuq il-lant tax-xogħol akkumpanjat mis-Sindku Dale Heyman. L-aħħar fażi tal-proġett se tikkonsisti fl-installazzjoni ta' mara ġdida li se tkun qed issebbaħ il-post. Se jkunu qed jitħawlu mal-275 siġra tal-ballut, arbuxelli u fjuri tal-istaġun ġodda kif ukoll se jkun qed isir istrutturar taż-żona tal-parkeġġ li se tinkludi faċilità ta' parkeġġ għal persuni b'diżabilità. Dan wara li fl-aħħar xhur il-pjazza prinċipali u dik sekondarja ingħaqdu u saru spazju wieħed. Filwaqt li ġew installati servizzi ġodda ta' ilma, inkluż ir-restawru tal-ġibjun eżistenti li jesa 340 metru kubu ta' ilma tax-xita, kif ukoll il-bini ta' ġibjun ġdid li se jkun qed jiflaħ 100 kubu ta' ilma tax-xita, biż-żewġ ġibjuni jintużaw għat-tisqija tas-siġar u pjanti ġodda. Sa frattant, kienet installata wkoll sistema ġdida ta' dawl intelligenti b'konsum tal-elettriku baxx. Filwaqt li fl-aħħar ġimgħat tlestat 8 tal-pavimentar u kienu finalizzati il-passaġġi pedonali. Is-Sindku tal-Imtarfa spjega li permezz ta' dan il-proġett, il-komunità tal-Imtarfa se tkun qiegħda tgawdi minn pjazza ikbar, isbaħ u aktar ħadranija. Propju qegħdin fl-aħħar fażijiet ta' din il-pjazza. Il-pjazza li ġiet irreġenata f'dawn l-aħħar xhur grazzi għal Public Works. Inħares il-qudiem sabiex nerġgħu nagħtu din il-pjazza lura residenti u tiġi gawduta kif mistħoq. Is-Segretarju Parlamentari elenka kif l-irdupjar fil-kobor tal-pjazza se jkun qed isir bl-aqwa skop sabiex jitgawda mill-poplu Malti, partikolarment mir-residenti tal-Imtarfa. Nħares il-qoddim sabiex din ir-reġenerazzjoni li din noħolqu flimkien għan-nies għall-komunità tal-Imtarfa tibda titgawda bl-aqwa mod fil-ġimgħat li ġejjin. Ser inkodin nagħtu pjazza sħiħa li rdoppjajna wkoll il-footprint tagħha sabiex titgawda mir-residenti mill-attività kummerċjali kif ukoll naraw li nħawlu diversi siġar, arbuxelli u pjanti li żgur se jsebħu l-ambjent sabiħ illi ħloqna flimkien.